Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista għandhom l-ikbar fiduċja tal-elettorat Malti u Awċi kieku kellha tissejjaħ elezzjoni ġenerali għada. Dan jirriżulta minn stħarriġ indipendenti tal-opinjoni pubblika li sar mill-Professur Vincent Marmara li huwa l-ewwel wieħed għal din is-sena. Fl-analiżi tiegħu il-Professur Marmara għalli b'kuntrast ma' riżultat ta' stħarriġ li sar f'Ottubru li għadda meta wieħed japplika il-modelli xjentifiċi, il-Partit Laburista reġa' beda igawdi il-maġġoranza assoluta ta' 50.1% b'distak ta' 5.9% fuq il-Partit Nazzjonalista jekk wieħed jassumi li l-voti validi bħalissa huma ta' 75%. Dan ifisser li d-distak ikun ta' madwar 15,800 vot favur il-Partit Laburista. Skont il-Professur Marmara ma kien hemm ebda xifs kbar bejn il-partiti filwaqt li spjega kif il-faxxa mill-elettorat li qed tgħid li hija indeċiża kif se tivvota baqgħet konsistenti għal dawn l-aħħar xhur. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela baqa' jgawdi l-ikbar fiduċja tal-elettorat u għandu vantaġġ ta' ftit iktar minn 13% fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.